Fid-dinja tal-lum li qed issir dejjem aktar maġla, it-teknoloġija taffettwa lil kulħadd u ġabet bidliet kbar fis-soċjetà. Bidliet li jaffettwaw lil persuni ta' kull età. Tfal u adulti jridu jirriflettu u jadattaw ruhom għal din id-dinja teknoloġika. Kien għalhekk li tnieda l-iLearn Portal tal-ġenituri li permezz tiegħu il-ġenituri u dawk li jieħdu ħsieb it-tfal jistgħu jinvolvu ruhom u faċilment jaraw il-progress tulidhom fl-iskola. L-iLearn Portal tal-ġenituri tnieda fil-kulleġġ ta' Għawdex fl-Iskola Sekondarja ta' Subin fir-Rabat. iLearn hija pjattaforma ta' tagħlim virtwali fl-iskejjel kemm primarji kif ukoll sekondarji u għandha lan li tipprovdi motivazzjoni kemm għall-għalliema kif ukoll għall-istudenti u issa anki għall-ġenituri. Permezz ta' edukazzjoni holistika l-istudenti jiżviluppaw il-ħiliet bżonjużi għad-dinja tax-xogħol. It-tagħlim iseħħ fih dan ambjent sikur fejn l-għalliema joffru opportunitajiet ġodda għal diversi attivitajiet edukattivi u b'hekk l-istudenti jikkomunikaw flimkien permezz ta' dokumenti u riżorsi oħra. F'dan l-ispazju diġitali jinstabu wkoll l-aħħar aħbarijiet u tarif dwar l-iskola. Fuq kollox, peress li iLearn hija pjattaforma online, kemm l-għalliema kif ukoll l-istudenti jistgħu jaċċessaw ir-riżorsi tagħhom mid-dar jew minn kwalunkwe kompjuter li għandu l-internet. Hekk l-istudenti kunu jistgħu jaraw filmati, jirrekordjaw ħsejjes, jaraw kitbiet u anki jitellgħu x-xogħol li jaħdmu d-dar fuq l-internet. L-għalliema jistgħu jibgħatu wkoll testijiet biex jinħadmu mill-istudenti. Dawn jiġu korreġuti awtomatikament.